Arem il-ktib tal-erf. Il-mewt mhux għall-għamila u lanqas toġbu l-qerda tal-ħajjin. U ħalaq kollox biex jgħix, għal-ħajja huma l-ħlejjaq tad-dinja. M'hemmx fihom velenu tal-mewt? Is-saltna tal-mewt ma taħkimx fuq l-art, għax il-ġustizzja ma taqax taħt il-mewt. Alla ħalaq il-bniedem biex ma jmutx u għamlu xbija tiegħu innifsu. Bl-għejra tax-xitan daħlet il-mewt fid-dinja u jafu xi tfisser dawk li huma tiegħu. Nollik mulej għax irfajtni. Nollik mulej għax irfajtni u ma ferraħx l-edewwa tiegħi biha. Mulej, tellajt li mill-mewt il-ruħi, listni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Nollik mulej għax irfajtni. Għannu lil-mulej ħbib tiegħu faħru li semem qaddes tiegħu, għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda omur sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-għajat ta' ferħ. Nollik mulej għax irfajtni. Ismani mulej u ħenna għalija. Kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin l-għali tiegħi. Mulej Alla tiegħi infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax irfajtni. Arem it-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Korintin. Uti. Bħalma intom onja f'kollox, fil-fidju fil-kelma, fl-erf u fiż-żelu kollu, fl-imħabba li aħna rawamna f'qalbkom, hekk għandkom tistanu f'din il-ħidma taħniena. Intom tafu l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li għad li kinani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Mhux biex il-pis iħeff minn fuq l-oħrajn u jaqa' kollu fuqkom, imma kulħadd indaqs. Bħalissa ħallu ż-żejjed tagħkom jagħmel tajjeb għan-nieqes ta' dawk li m'għandhomx, biex iż-żejjed tagħhom għad ikun jista' jbatti għan-nieqes tagħkom. U hekk ikun kulħadd indaqs, bħalma hu miktub. Min ġabar ħafna ma sabx iż-żejjed u min ġabar ftit ma baqax bin-nieqes. Alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna, Kristu Ġesu, eret il-mewt u dawwa lil-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelu. Alleluja, alleluja. Arem mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, wara l-Ġesu reġa' qasam bid-dajsa għax-xatt ieħor, waqt li kien idejn il-baħar, inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga, jismu Ġajru. Damma li raħ inxteħed f'riġleħ u talbu ħafna u qallu: Bint iż-żejra waslet fl-aħħar. Ejja qiegħed idejk fuqha, ħalli tfiq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu, b'kotra kbira miexja warah, kulħadd iross fuqu. Waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu: Bintek mietet, għalfejn tħabbtu iżjed li mgħallem. Iżda Ġesu sema x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga: Tibżax, biss inti jemmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu ħlif lil Pietru, lil Ġagbu u lil Ġwanni u Ġagbu. Waslu id-dar tal-kap tas-sinagoga u ras torbju sħiħ u nies jibku jixru. Daħal u qalilhom: Tal-istorbju kollu u dan il-biki għalfejn. It-tfajla mhijiex mejta, imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih, imma hu keċċihom il-koll il barra. Ħamihom lill-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha jida u qalilha: Talita, qum. Jiġifieri t-tfajla, qiegħed ngħidlek qum. Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena u baqgħu mibluwin bl-għaġeb u issihom bisħieħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha tiekol. Tanu 13 Ħadd ta' matul is-sena u din il-ġimgħa Ġesu jagħmel xi mirakli.
jaqajjem mill-ġdid għal-ħajja lil tfajla bint Ġajru u qabel dan diġà kien għamel miraklu ieħor fl-istess jum. Kien fejjaq mara li kienet dbati bit-tnixxija tad-demm. Fl-antik, jekk kont tkun marit jew imniġġes, ma kinux iqisuk parti mill-komunità? Għaliex? Kien hemm liġijiet fil-Ktieb tal-Levitiku li kienu jiddettaw x'kien nadif u x'ma kienx. Jekk ma kontx tkun nadif, ħadd ma kien ikun irid joqgħod qribek. Din tista' tidher veru ħaġa kiefra. Imma dawn il-liġijiet rridu jaċċertaw li kulħadd jibqa' f'saħħtu. Imma xorta waħda min jaf kemm kienet tħossha weħida l-persuna marida, bħalma kienet dik il-mara li tbati bit-tnixxija tad-demm. Dak li għamel Ġesu jissorprendina bil-kbir, għax li jmiss lil-mara marida jew li tfajla mejta kien kontra il-liġijiet tal-Levitiku. Il-Lut ma setgħux imissu nies morda jew mejta, dan suppost li l-Ġesu kien jagħmlu mniġġes. Il-biċċa hi li meta mess lil dawn in-nies, Ġesu la marat u lanqas niġġes. Fil-verità kienu l-mara u t-tfajla li fiequ. Il-Vanġelu tal-lum jurina żewġ affarijiet importanti ħafna. L-ewwel juri li Ġesu ma jrid lil ħadd jibqa' waħdu u dejjem se jkun magħna. Ikun magħna meta nkunu morda u meta mmutu. Jurina wkoll li Ġesu hu aktar importanti mill-liġijiet fil-Ktieb tal-Levitiku li mmissu lil Ġesu u l-mod li bih inħossuna qrib ta' Alla u tal-imħabba tiegħu. Immissu lil Ġesu billi mmorru għall-quddiesa, nirċievu l-Ewkaristija u nitolbu ta' kuljum. Immissu lil Ġesu billi niżguraw ruħna li ħadd ma jħossu waħdu jew ma jridu ħadd. Ġesu jħobbna l-koll, imqar meta nkunu morda jew mdejqin jew nagħmlu affarijiet ħżiena, ejjew nagħmlu l-ġid u nħobbu lill-oħrajn kif Ġesu jħobb lilhom u lilna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!